Fis-47 jum tal-ġuri fil-konfront ta' Jurgen Fenek mixli bħala l-mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia b'karozza bomba fil-bidnija 9 snin ilu, issokta il-kontroeżami mill-prosekuzzjoni tal-istess akkużat. Fenek ġie mistoqsi dwar diversi persuni li kellu ħbiberiji magħhom. Waqt li qal li qatt ma abbuża mill-karigi li dawn kellhom, Fenek ukoll semma li hu kien ikellem u jgħin lill-avukat Jason Azzopardi fost oħrajn li llum qed jirrappreżenta lill-familja Caruana Galizia bħala parte ċivili. Fil-kontroeżami saret referenza wkoll għal group chat fejn intbat recording ta' Fenek isemmi l-inkjesta dwar il-kumpanija tiegħu 17 Black, iżda hu qal li l-grupp inħoloq biċ-ċajt. Fenek qal li hu qatt ma ltaqa' ma' xi negozjant fil-ħabs u spjega li hu kien fost li żjed ikkontrollati u dejjem kien ikun skortat. F'Awla 22/2 ukoll intwera ritratt tal-lista fil-mowbajl ta' Fenek b'10 ismijiet. Fosthom tal-aħwa Adrian u Roberta Ġus tal-Maksar, l-aħwa Alfred De Giorgio il-Fulu u George iċ-Ċiniż, Vince Muscat il-Koħħu u Jamie Vella. Aktar tard Fenek qal li kien sema għall-ewwel darba b'isem George De Giorgio fuq l-aħbarijiet meta kienu saru l-arresti. Ingħat li l-lista li kienet parti minn rapport uffiċjali tal-Europol u skont Fenek la kienet fil-mobile tiegħu sinjal li batilu Keith Schembri. U qal ukoll li Schembri kien qallu biex jafżal lil Melvin Thoma ħalli jinforma lil tal-Maksar li l-pulizija kienu jafu li l-bomba inħadmet għandhom. Saret referenza wkoll għal hu Jurgen Fenek, Franco, li miet f'Mejju li għadda. Intqal li d-difiża kienet iddiskrivietu bħala ġanki, b'Fenek jikkonferma li kien jarmi id-droga ta' ħuh. Intwera wkoll filmat li ħa Fenek stess avolja qal li qatt ma rah. Fil-filmat Fenek jidher jagħmel użu minn apparat biex inadda fid-droga għax kien paranoid li din kienet tkun ikkontaminata. Fenek iddiskriva lilu nnifsu bħala moħħ marit u qal li ħuh qatt ma taħ droga. Wara l-waqfa ta' wara nofsinhar il-prosekuzzjoni staqsiet fuq il-pjan biex tinqatel Daphne Caruana Galizia fl-2015. Fenek qal li Keith Schembri kien qallu li Caruana Galizia kienet qabżet il-linja meta kienet titkellem fuq l-affarijiet personali tiegħu. Spjega kif Schembri kien mar id-dar tiegħu jgħidlu li sab lil min jagħmilha u li hu kien ħallsu 30,000 euro. F'mument minnhom il-prosekuzzjoni staqsiet lil Fenek jekk hux minnu li x-xhieda tiegħu kienet xotta imqabbla mal-istqarrija li kien tali l-pulizija. Ġie spjegat kif Melvin Thoma il-middleman fl-omiċidju kien qal li din malajr neħilsu minnha. Fenek jgħid li hu kien ħareġ il-barra jpejjeb għax il-konverzazzjoni dejqitu. Minkejja dan meta Dr. Godwin Cheney mill-prosekuzzjoni ġibiglu l-attenzjoni li Thoma kien qal din il-frażi waqt li kienu fil-karozza u mhux fir-renċ f'Ħażebbuġ, Fenek wieġeb li fl-interrogazzjoni ma kienx komprensiv u kien nervuż u mdejjaq. Il-prosekuzzjoni staqsiet ukoll dwar il-fatt li anke il-Koħħu semma li l-pjan tal-qtil waqaf minħabba li kienet ħabbret l-elezzjoni ġenerali fl-2017. Iżda Fenek wieġeb li dan mhux minnu. Qal ukoll li hu nnexxielu jwaqqaf lil Melvin Thoma milli jkompli bil-qtil u spjega li meta kien qallu li semu se jkun ta' 120,000 euro u skontu kien oħrajn involuti kien twerwer. Ikkonferma li skontu Daphne qatt ma kienet kitbet fuq Thoma u lanqas fuqu minkejja li qal li setet kitbet lejlu nar. Allega wkoll li Thoma rid jinħabb mal-Underworld u granfama Keith Schembri għal poter. Fenek qal li jħossu l-vittma fis-sitwazzjoni u nduna fl-interrogazzjoni f'liema direzzjoni kienu sejrin l-affarijiet. Skontu l-ispettur Kurt Zara mhux tal-affarijiet tiegħu u dan der ċar meta tela jixed fil-ġuri. Il-ġuri jissokta t-tlieta filgħodu.